F'artiklu ta' opinjoni fuq il-Malta Today, il-Prim Ministru Dr. Robert Abela argumenta li fil-waqt li ksibna ħafna fl-aħħar snin, issa mhux il-moment li pajjiżna jieħu xi pawża, anzi saħaq li l-2026 trid tkun sena deċiżiva għal pajjiżna. Bħala missieru enfasizza li jrid li pajjiżna ikun l-aqwa pajjiż possibbli għal uliedu. Irid li jkun pajjiż fejn persuna tista' tirnexxi f'kull aspett jekk huwiex negozju, sport, kultura jew edukazzjoni. Fisser kemm qed tinbidel b'mod rapidu d-dinja speċjalment minħabba l-intelligenza artifiċjali u kif l-għażliet li nagħmlu issa se jaffettwaw il-ħajja ta' uliedna. Għaldaqstant hija kruċjali il-Viżjoni Malta 2050 u l-miri tagħha. Huwa tenna li pajjiżna għandu jiġi mal-ewwel 10 pajjiżi bi progress fl-iżvilupp uman u mhux biss dak ekonomiku. Sa dan it-tant intqal li mhux biżżejjed li dħul tal-familji tagħna laħaq il-medja Ewropea, imma jrid ikun almenu terz aktar ogħla minn din il-medja. U l-sodisfazzjon fil-ħajja irid ikun fost l-aqwa 5 fl-Ewropa. Biex nilħu dawn il-miri l-viżjoni għandha 4 pilastri. L-ewwel net li jkollna tkabbir ekonomiku ta' kwalità bl-adozzjoni tal-aqwa teknoloġiji u żidiet fil-pagi. Għal dan il-għan il-budget tal-Gvern jalloka investiment 40 miljun euro. It-tieni pilastru huwa li s-servizzi tal-Gvern ikunu fost l-aqwa fid-dinja b'investiment kbir diġitali ħalli jsiru aktar effettivi. L-edukazzjoni hija t-tielet pilastru b'riformi kbar ħalli s-sistema edukattiva u tal-ħiliet timmodernizza b'mod rapidu. Biex jilħaq din il-mira l-Gvern investa fl-aqwa pakkett tal-edukaturi, imma wkoll vara l-programm tal-intelligenza artifiċjali għal kulħadd, kif ukoll fond ta' 100 miljun euro għal qalba diġitali. Ir-raba' pilastru huwa li artna u l-baħar madwarna ikunu protetti aktar u jintużaw b'mod aħjar. Tant li din is-sena l-akbar investiment tal-Gvern ser ikun fuq l-ambjent u l-enerġija b'investiment ta' 275 miljun euro. Dan minn barra l-impenn tal-Gvern li bħalma tal-ura ħondoq ir-rumil lill-poplu issa jingħataw Manuel Island, Fort Campbell, il-White Rocks u Forti Tinje. Din il-viżjoni komprensiva u ċara tikkuntrasta man nuqqas ta' viżjoni f'artiklu ta' opinjoni ta' Alex Borg fl-istess gazzetta. Borg sostna li l-poplu bħalissa nkwetat meta jippjana l-futur, dan meta l-aħħar sħarriġ tal-Eurobarometru li sar wara li l-poplu Malti huwa l-aktar konfidenti fiż-żona euro. Imbagħad biex jiġġustifika n-nuqqas ta' dejja tiegħu, Borg uża l-iskuża li jrid jisma' aktar. Fir-realtà, Borg ingħata istruzzjonijiet ċari mill-establishment li jrid joqgħod kwiet għax kull meta fetaħ u spiċċa żbalji kbar, bħal meta qal li messna naqilbu għal mudell turistiku ta' Ibiza fuq li l-mediċini ġeneriċi mhumiex tajbin u li l-akbar industrija f'Għawdex hija l-bidja.